Is-sitt snin ta' tmexxija ta' Dr. Roberta Bella laħqu l-qofol tagħhom bl-avveniment fil-kumpless sportiv tal-Kottonera l-ġimgħa filgħaxija fejn eluf ta' persuni laqgħu biħġarhom l-istedina tal-Partit Laburista għall-ewwel attività tal-massa fl-2026. Il-koll inġabru f'ċelebrazzjoni wkoll spettakolari biex b'mod partikolari jisimgħu messaġġ mill-aktar importanti tal-Prim Ministru fejn kompla jagħti iżjed aħbarijiet sbieħ għal pajjiżna li differenti minn oħrajn madwarna jista' jkompli jipprogressa u jqassam il-ġid ġenerat fost kulħadd. F'diskorsu Dr. Bella ħabbar fost oħrajn ukoll żviluppi mill-iżjed importanti favur il-ġid tas-soċjetà Maltija u Awċija kollha. B'mod partikolari fil-qasam ambjentali, il-Prim Ministru ħabbar li l-Forti San Salvatur fil-Birgu se jkun qed jingħata lura lill-poplu wara li dan spiċċa jintuża bħala impjant tal-konkors. Waqt li issa dan il-wirt storiku se jkun jista' jitgawda kif jixraq mill-poplu fost ħemel ta' miżuri favur spazji miftuħa li jistgħu jgawdu l-familji grazzi wkoll għat tkabbir ekonomiku. Ma dan Dr. Bella wkoll semma kif l-impenn Laburista mill-Gvern din is-sena wkoll se jwassal biex pajjiżna dalwaqt jara twelid tal-1000 tarbija permezz tal-IVF wara l-bidliet fil-liġi. Bidliet li kellu jkun biss il-Partit Laburista fil-Gvern li jwettaq. Il-Prim Ministru tenna li baqal fit-tmexxija u ruħ soċjali li tibqa' dejjem man-nies u għan-nies. Malta tista' tħares il-qudiem b'mod mill-iżjed pożittiv. Malta li ssir fost l-aqwa fid-dinja għal ġid tal-familji taż-żgħażagħ, tal-pensjonanti u tan-negozji. Malta ta' kulħadd fejn jirrenja l-progress, Malta ta' kwalità, Malta li fiha jibqa' jkollna familja b'saħħitha b'garanzija għall-futur.